mużikali kważi ssibhom kull imkien. Daw li sejjer insemmilkom huma l-aktar li nħobb jien. Strumenti illi jaxqu bid-daqq tagħhom ibaxxu, bid-daqq tagħhom ibaxxu. Strumenti illi jaxqu. Kiterra li s-saħħarni xħin nisimak ġew id-dinejja. Donnok ġejt maħluq apposta biex li lek jużaw klannejja. Jajdu l-kitarra bla fini, id-daqq tagħha ibaxxini, id-daqq tagħha ibaxxini. Jajdu l-kitarra bla fini. Mandolina, mandolina, kif tbaxxi lil kulħadd. Noxa b'dak il-ħoss li tagħmel nisimak ma niġbaqat. Bħalek mawx ja mandolina, għax bid-daqq pjaċir tagħtina, għax bid-daqq pjaċir tagħtina. Bħalek mawx ja mandolina. Fil-knejjes jaru teatri il-pjanu hemm insibuh. Kemm fiċċew kompożituri l-aqwarjus kbar iddoqquh. Noti baxxi u għolin tal-pjanu kollha ħelwin, tal-pjanu kollha ħelwin. Noti baxxi u għolin. L-orgni tal-idejn imsemmi min jisimaw jifraħ bih. Ir-Russi u il-Franċiżi l-aktar li jagħmlu għalih. Bli motin iftakar sew, ċili u kolbu u għannew, ċili u kolbu u għannew. Bli motin iftakar sew. Saħsafaw xinajdu fuq il-baritno u t-tenur. Tisimaw fil-ġazzu l-banda bil-pjaċir tħossok satpur. X'ħin nisma tal-istrument, veru inħossni kuntent, veru inħossni kuntent. X'ħin nisma tal-istrument. Koronetta tindaq ferm il-barranin. Fil-festi marċi briljużi kem jużawa il-maltin. Kem inħobba l-koronetta għaxa taqqata perfetta, għaxa taqqeta perfetta. Kem inħobba l-koronetta. Terra u mandolina, piano orgni tal-idejn. Saxofonu koronetta ma ftaħarġ bijom għal xejn. Għax besani smaddaq taħħom daw għadmani ġbani smaħħom. Għalija daw l-iktar sbieħ, imbad kolħad gustieħ.